nselmurkom un il-qawkom għal-programmi ħor mis-sensiela xiqrajt dan l-aħħar lillum sejlaqana ma' Tajrin Grima. Tajrin huwa direttur l-Emcast tal-Istitut tal-Arti Kreattiva. Huwa direttur tat-teatru u l-aħħar plejs li d-deriġa kienu Inverżjoni u mela hawn xi manikomju. Tajrin huwa wkoll kittieb u fost ix-xogħlijiet li pubblika hemm ir-rumanz LGBT Beb kif ukoll ġabra ta' novelli li kiteb flimkien ma' Justin Schembri Frekwenzi Himda u Frekwenzi Msikta. Allura Tajrin, tgħidilna ftit xiqrajt dan l-aħħar? Iva, ktieb li qrajt dan l-aħħar huwa Carol ta' Patricia Highsmith. Jiena Patricia Highsmith hija awtriċi li skoprejta qisu 15-20 sena ilu dak iż-żmien kien ħareġ il-film ta' Anthony Minghella The Talented Mr. Ripley u permezz tal-film ovvjament skoprejt il-kittieba lil Highsmith u bdejt naqra xogħlijiet tagħha. Infamuża ħafna ħabba xogħlijiet ta' serje ta' Ripley li għandha li huma thrillers psikoloġiċi, bażikament infatti xogħlijiet tagħha huma ta' dik in-natura, ħafna xogħlijiet tagħha huma thrillers. Carol huwa eċċezzjoni, huwa wieħed mill-ewwel kotba tagħha u preċiżament naħseb imħabba l-fatt li huwa daqshekk differenti mill-oħrajn li forsi attirani iktar biex naqrah. Infatti Carol hija storja LGBTI, hija relazzjoni ta' mħabba bejn żewġ nisa. Ktieb ħareġ fin 1950s, jiġifieri ovvjament qed nitkellmu fi żmien li toħroġ ktieb ta' dik in-natura. Kien xi ħaġa pjuttost ta' sfida. Iktar u iktar nħobba l-fatt li l-ftit xogħlijiet tal-letteratura LGBT li kienu jeżistu dak iż-żmien ħafna drabi kienu jispiċċaw b'xi mod traġiku jew persuna tikkommetti suwiċidju, jkun hemm ċertu sens ta' unhappiness jew persuna tiżżewweġ u jisaq tikkonverti għall-eterosessualità. Dan huwa forsi l-ewwel wieħed jew wieħed mill-ewwel xogħlijiet fejn iż-żewġ nisa fl-aħħar jibqgħu flimkien hemm jisu tama mhux ċara l-aħħar imma tama ta' relazzjoni bejnietom. Bażikament l-istorja tlaqana ma' dal-karattru Therese li tkun persuna taspira li tkun stage designer, set designer. Però tkun qed tagħmel Christmas job u job fi żmien il-Milied fejn kienet taħdem ġo stor. U f'daqqa waħda tidħol dil-mara sinjura affaċċinanti u bejnietom il-glanz tajnihom ikun hemm jisu dik in-nibta ta' interess. Tbiħilha il-pupa li kollha tbiħilha. U tiċċidi tagħmel jisu ġennata din Therese li tibatilha nota biex tirringrazzja. Carol li tkun dil-mara sinjura tkun xtrat il-pupa, tirrispondi allura u jiddeċidu li jiltaqgħu u minn hemmhekk tibda ssir ovvja li t-tnejn li huma għandhom interess li xulxin. It-tnejn li huma qegħdin f'sitwazzjoni partikolari, Therese qiegħda ma' boyfriend li ma tħobbux, relazzjoni tagħhom hija stramba ħafna. Carol qiegħda f'nofs divorzju, hija miżewġa raġel, għandha tifel, però r-relazzjoni tagħhom sfaċċat u għaddija minn divorzju, jiġifieri din relazzjoni tinbet qalb daw id-dynamics kollha ta' bejnietom. U allura daw it-tnejn deċidu jitilqu fuq vjaġġ, jiġifieri għandek anke l-idea tal-letteratura ta' vjaġġ, road literature, infatti l-maġġor parti tal-istorja hija dal-vjaġġ li għamlu flimkien fej bil-mod il-mod jibdu jitlu f'ċertu intimità, l-istorja mbagħad tikkomplika ruħax, Carol tiskopri raġel taħħa jkun qabbad detective biex jiġri warajhom biex iskopri eżattament x'inhi n-natura tar-rapporta bejnietom biex juża kontrija kontra Carol biex jipprova jieħu l-kustudja tat-tifla tagħha. Bażikament dik l-istorja. Fl-aħħar xorta waħda minkejja daw l-affarijiet kollha minkejja d-diffikultajiet li jsibu jieħdu deċiżjoni li jippruvaw li jmexxu jkomplu r-relazzjoni bejnietom. Li fil-fatt minn ħareġ il-ktieb, fil-ewwel isma' ħareġ taħt isem Carol imma kien ħareġ taħt isem ieħor The Price of Salt. Highsmith laqas użat isimha stess, użat isem ieħor pseudonym, ħobba l-implikazzjoni ta' dak iż-żmien, kien ħafna żmien wara fil-fatt li Highsmith reġa' ħarġietu l-ktieb l-isem li nafuh bih illum Carol. U dak iż-żmien kif qatt, jiġifieri kemm ħafna nies LGBTI li kien jiktbulha lura l-Highsmith jirringrazzjaw ta' dak xogħol li kienet offritilhom. Grazzi ħafna Tajrin tal-iqsamt dan ix-xogħol interessanti ħafna magħna. Grazzi lilkom tal-segwejtuna. Infakrukom li bejn id-9 u 13 ta' Novembru se jkun għaddej il-Festival Nazzjonali tal-Ktieb ġewwa Dar il-Mediterran għall-konferenzi. Għalhekk nistennukom biex tingħaqdu magħna. Sadattant narakom il-ġimgħa dieħla fl-istess ħin.